Fl-aħħar 4 snin, aktar minn 18,000 student komplew jiskopru l-ġmiel tal-Belt Valletta permezz ta' pakkett ta' informazzjoni fil-forma diġitali. Il-pakkett ta' informazzjoni fi 24 storja differenti li jinqraw mill-awtur popolari Trevor Zara. Stejjer li wieħed jisma' huwa u jdur siti storiċi fil-Belt Valletta. Din is-sena ma kienitx eċċezzjoni, hekk kif il-Bank of Valletta flimkien mal-Fondazzjoni Valletta 2018 kompliet dan il-proġett. Bħal snin passati, din is-sena mistennija jitqasmu 4,000 pakkett ta' informazzjoni f'45 skola tal-istat u privati madwar Malta u Għawdex. Grupp ta' tfal mill-kulleġġ San Ignazju il-kol qalulna li l-proġett huwa wieħed interessanti. Tawni MP3 player biex nisimgħu dwar il-belt ġara fl-antik u affarijiet li għandna ta' valur il-belt. Illum ġejna hawnhekk biex inkunu nafu iżjed dwar Belt Valletta, belt kapitali tagħna. Peress li aħna ngħixu hawn irridu nkunu nafu iktar biex qisu nkunu nafu x'inhu jiġri f'Malta. Iva niġi iżjed mal-familja tiegħi ħalli mbagħad huma wkoll ikunu jafu dwar dak li konna għamilna aħna. Għaxin jogħġobni l-belt u ħafna postijiet storiki u jogħġbuni ħafna. Min-naħa tiegħu, iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef qal li proġetti bħal dawn verament jagħmlu l-belt kapitali tagħna u l-kultura illi fiha aċċessibbli għal kulħadd. Huwa qal li proġetti bħal dawn mhumiex se jkunu iżolati, iżda se jsir xogħol biex fix-xhur illi ġejjin meta l-kapitali Maltija tkun għadha l-kapitali Ewropea tal-kultura verament tiġi skoperta minn kulħadd.